Illum ħankopru naraw x'ġara waqt il-bootcamp. Din hija l-kategorija tal-boys. Jihdu gost, jitrażmettu l-gost li jenna u li jkunu onesti magħhom infushom, ġifieri li ma they are not fake, they keep it real. Dik hija importanti ħafna. Kellek audition li kienet jisa l-aħħar audition ta' ħajtek u hekk għandu jkun. Kull darba li nitilgħu fuq il-pal għandu jkun għandha tkun performance jisa l-aħħar performance ta' ħajtna. Kompli segwi kuljum qabel l-aħbarijiet u kull nhar ta' ħadd.